L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-Prim Ministru Robert Abela esprima it-tħassib serju tiegħu li l-Maġistrat Gabriella Vella għażlet li talaq l-inkjesta maġisterjali dwar il-konċessjoni ta' 3 ftarijiet propju fil-jum li fetħu in-nomini għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Il-Prim Ministru Robert Abela għal dan f'kummenti mal-ġurnalisti ftit wara li sar magħruf dan uffiċjalment fil-qorti. Dr. Abela sostna li mħasseb għax il-ġustizzja ħatinżel fid-dibattitu politiku meta din għandha tibqa' il-barra mid-dibattitu politiku. Però ngħid li dispjaċut ferm illi jkollok proċess verbal, inkjesta ta' din is-sensittività illi lan jew l-eluq tagħha jikkoinċidi b'mod daqstant ċar mal-ftuħ tal-bidu tal-kandidatura, dik hija xi ħaġa li lili tinkwetani ferm, kont sinċerament nistenna ħafna iktar mill-ġudikatura tagħna li fl-aħħar mill-aħħar hija vestita bir-responsabbiltà esklusiva għax it-timeline iddeterminatu. Il-ġudikatura hekk inkun ċar ngħidu bl-ikbar rispett lejn il-ġudikatura, rispett li rejnieh bir-riformi li għamilna biex saħħaħna l-indipendenza tagħha, l-awtonomija tagħha, il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħha, jiġifieri ir-rispett huwa wieħed ċar, iżda fl-istess waqt inkun qed nonqos jekk ma nesprimix it-tħassib tiegħi anke bħala kap tal-eżekuttiv li għandi il-funzjoni kostituzzjonali wkoll inservi bħala check and balance fuq l-istituzzjonijiet l-oħrajn ikun qed nonqos li ma nesprimix it-tħassib tiegħi ta' kif it-timeline ta' din l-inkjesta jindika b'mod mill-aktar ċar, anzi ma jħalli ebda dubju illi kien maħsub ukoll biex ifixkel it-timeline politiku. Il-Prim Ministru spjega li tħassib tiegħu u hekk kif il-liġi tgħid lill-Maġistrat kellha 60 jum u setet żdamet aktar b'estensjoni. Però li ddum 4 snin u nofs. U propju il-pubblikazzjoni jew l-eluq tal-proċess verbali jaħbad mal-ftuħ tal-kandidatura. Issa jew hija xi koinċidenza straordinarja. Kollox possibbli fil-ħajja. Imma il-buon sens tal-ħajja jgħid li ma hija koinċidenza xejn. Ma hija koinċidenza xejn anke fil-kuntest ta' dak li tkellim 3 xhur u 3 ijiem ilu illi l-indikazzjonijiet kienu ċari li l-konklużjonijiet tal-inkjesta kienu se jintużaw biex jikkundizzjonaw mhux biss it-timeline politiku, imma naturalment ir-riżultat ta' 8 ta' Ġunju. Il-Prim Ministru Robert Abela tenna l-inkjesta maġisterjali ma tistabbilix ħtija u xogħol li tikkonserva il-provi u l-evidenza. Il-prinċipji però jgħoddu illi kulħadd jitlaq minn punt ta' tluq ta' preżunzjoni tal-innoċenza. Jiġifieri jekk eventwalment jiġi stabbilit illi xi ħadd minnu kontrih telqet il-preżunzjoni ta' ħtija flok il-preżunzjoni tal-innoċenza, nifhem li se jkun hemm dibattitu dwar dik, dibattitu li tisir iktar mod ċivili, tranquill, għalhekk aħna pajjiż ċivilizzat u dan id-dibattitu ħieles inħadduh, però kulħadd għandu dritt li jesprimi, fehmtu? Il-Prim Ministru Robert Abela mal-ġurnalisti sostna li l-għażla fl-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej minn barra ir-rappreżentanti fil-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali għandha issa dimensjoni ġdida. U issa assuma wkoll dimensjoni oħra. Jiġifieri d-dimensjoni jekk in-nies mhumiex lesti li jċedu s-sovranità tagħhom lill-establishment. Jiġifieri jekk in-nies mhumiex lesti illi dal-pajjiż ikun immexxi minn dal-grupp ta' nies illi jemmnu l-għandhom il-jed divin għall-poter ġewwa pajjiżna, illi minn wara jiġbdu l-ispak, illi meta f'dal pajjiż tħallew imexxu huma qabel l-2013 rajna kemm ġie mjassar il-poplu tagħna, jew jekk il-poplu jrid jippreserva u jikkonserva d-dritt sagrosant li għandu il-popolin kollu, il-poplu kollu, in-negozju kollha tagħna illi ikunu li jiddeċiedi min imexxi l-pajjiż f'ismu. Dak huwa d-dritt li jiġi espress f'elezzjoni ġenerali, però din id-darba huwa kruċjali li dik il-fiduċja fil-gvern terġa' tingħata għaliex d-darba verament qegħdin nitkellmu fuq jekk il-poplu u x'lesti ċiedi dak il-jed tiegħu jew jekk irid jimxi il-qudiem bħala kull pajjiż demokratiku u ieħor ċertament li jebda proċess ġudizzjarju m'għandu ifixkel riżultat elettorali.